Fl-aħħar sentej aktar minn 14 miljun euro ħarġu mill-Malta Enterprise b'appoġġ għal kumpaniji f'Għawdex. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Roberta Bela waqt konferenza li saret fil-Gozo Innovation Hub fix-Xewkija. Permezz tal-iskema Micro Invest fl-aħħar sentej ġew allokati 13 miljun euro biex jinkoraġġixxu l-investiment u l-espansjoni tan-negozju f'din il-gżira. Dan filwaqt li l-Gozo Transport Grant ipprovdiet kważi 600,000 euro biex tiffaċilita l-konnettività u l-loġistika u 460,000 euro ingħataw taħt inċentivi oħra. Il-Prim Ministru sostna li dan is-suċċess huwa riżultat tal-ħidma konġunta bejn l-imprenditori u l-innovaturi ħabbrieka u l-Gvern. Dr. Bela semma wkoll il-Viżjoni Malta 2050 li għandha lan li tistabbilixxi pjan fit-tul għal pajjiżna li tintegra diversi aspetti tal-ħajja u li jlaqqa flimkien diversi ministeri u partijiet ikkonċernati. Hawnhekk ġie ffirmat ftehim bil-Ministeru għal Għawdex u l-One-Stop Shop tal-Malta Enterprise għan-negozji il-Business First. Lan li jsaħħaħ il-kollaborazzjoni li minna igawdu in-negozji b'dan jiffoka fuq taħriġ għal ħaddiema, simplifikazzjoni tal-proċessi għan negozji bbażati f'din il-gżira u l-promozzjoni tal-artiġjanat lokali. Preżenti wkoll għal din il-konferenza kien hemm il-Ministri Silvio Xkembri u Clint Camilleri.